Surgalja, enti ktibt ukoll fuq il-funeral ta' De Soldanis. X'kien l-ħajrek tiktab fuqu? X'kellu differenti l-funeral ta' De Soldanis minn funeral li oħra? Meta kont qed niktab l-istorja tal-parroċċa ta' San Pawl tal-Belt, intqajt ma' dokument li kien propju il-funeral ta' De Soldanis. Dana fil-fatt jati anke deskrizzjoni dettaljata. Jeżisti djarju miktub mill Don Pasquale Grima u jati dettalji dwar dan il-funeral. Irrid ngħid li De Soldanis kien minn Għawdex, però kif tafu ġi inħatar bibliotekarju tal-ordni, kien l-ewwel bibliotekarju tal-ordni, u allura u kien jgħix ħafna Malta. Tantu hekk illi il-fundatur tal-ordni, Ten Sound Gwerin, kien offra akkomodazzjoni lil De Soldanis fid-dar il-kbira li kienet allura bħala s-servi bħala l-biblioteka. F'dik l-epoka il-biblioteka mhux dik li nafu biha llum, dik ġiet iżjed tard. Il-biblioteka kienet dar kbira fit-Triq Repubblika kif nafu llum, kantuniera ma' Strada Santa Lucia. U De Soldanis ġie moti propju akkomodazzjoni biex seta jgħix fejn kien hemm il-librerija, parti mill-quarters ġifieri għalih. Miet fil-fatt fejn kien hemm fil-librerija, fejn kien hemm id-dar li kienet tintuża bħala librerija. Dan kien fit-30 ta' Jannar 1770. L-arċipriet koadjutur tal-Kinsa ta' San Pawl tal-Belt, Don Pasquale Grima, ħallinna djarju manuskritt. Dana l-lum huwa konservat fil-arkivi tal-Katedrali l-Imdina. U Don Pasquale Grima jikteb hekk. Għal-ħabta ta' 8 ta' bil-lejl miet il-bibliotekarju kanoniku Don Francesco Aġus tal-Kolleġġjata ta' Għawdex, il-Matriċe. U it-transitu imbaq b'ampina waħda. U wara it-transitu mota waħda u b'ampina waħda biss. Għaliex m'hemmx ħlief ampina waħda peress l-oħra hija mkissra u qed nistennuha jikteb interessanti li jikteb prima persona u qed nistennuha minn Messina. Mbagħad ikompli jikteb fid-djarju l-għada ġifieri fil-31 ta' Jannar jikteb hekk. Hawnhekk qed jiena d-deskrizzjoni propja tal-funeral. Fid-disa ta' filgħodu, il-kappellan tal-Knisja tal-Vittorja, flimkien mal-kappellan tiegħu di Maġistrali Obedjenza, ittrasportaw il-katavru tal-imsemmi kanoniku mid-dar fejn kien hemm il-librerija ta' Sagra Reliġjon ta' Ġerusalemm u akkumpanjat mill-patrijiet ta' San Franġisk, Sant'Augustin tal-Karnu u l-patrijiet għamlek jisejħulhom Zoccolanti, jiġifieri l-patrijiet ta' Ġiżu l-Minuri, waslu fil-Knisja Parrokkjali u Kolleġġjata tiegħi qed jikteb Grima, Pasquale Grima tajjeb, jgħid fil-Knisja Kolleġġjata tiegħi ta' San Pawl. U jien Don Pasquale Grima arċipriet kappellan libes mozzetta u rocchetta u stola irċevejt fil-bib tal-Knisja il-katavru tal-imsemmi kanoniku minant il-kappellan tal-Knisja tal-Vittorja u mbagħad iċċelebrajt u d-disa kantata b'suffraġġju. Hawnhekk irid nagħmel daqs xejn breket.
nispjega ftit il-Kisja tal-Vittorja tal-Belt dik kienet isservi bħala il-parroċċa tal-Ordni. Għalhekk u de Soldanis mill-biblioteka ittieħed fil-Kisja tal-Vittorja u mbagħad saret dinha da trasport tal-Kataveru mill-Vittorja għal San Pawl. Fil-fatt fejn miet de Soldanis, jiġifieri fil-premises tal-librerija, dawk kienu jagħmlu parti mill-parroċċa tal-Madonna tal-Porto Salvo jiġifieri ta' San Domingo. Nafu wkoll mingħand l-istess Don Pasquale Grima li de Soldanis miet wara li rċieva s-sagramenti mqazza u ġie midfun fil-Kinsja ta' San Pawl il-Belt Valletta. Sewa sew fil-kannirja fil-qabar tal-kleru. Hawnhekk issa għandna raġuni għaliex indifen fil-qabar tal-kleru. Fil-Kinsja ta' San Pawl kienet twaqfet il-sodalità dei preti għadula, sewa, fl-1664 u dinna kienet l-iskop ta' dinna il-sodalità kienet biex tejn lil-kleru kemm spiritualment u kemm jekk ukoll ibżon temporanjament materjalment. Mill-arkivju tas-sodalità jirriżulta li de Soldanis kien propju konsodali, ġifieri kien membru ta' dina s-soċjetà dei preti. Ġifieri kienet waħda mir-raġuni għaliex de Soldanis fil-fatt indifen San Pawl.